Se tiftaħ il-bibin taħħa b'xejn minn Jannar għal-pubbliku l-librerija tal-Emcast. Sissa kienet miftuħa biss tal-istudenti. Mill-librerija se jkun jista' jsir self ta' kotba ta' kull ġeneru, kif spjegat id-deputat prinċipal tal-Emcast Tatjana Kirkop. U apparti li nagħtu lis-soċjetà permezz tal-istudenti tagħna ridna wkoll niftu l-librerija għal verament komunità għal pubbliku li hija xi ħaġa ġdida għall-Emcast u naħseb anki għal Malta. Il-lettur fl-Emcast Giselle Manjon fisset il-ftuħ ta' din il-librerija bħala riżors importanti għal pubbliku fl-era tal-medja soċjali. Nara llum bħala edukatriċi li għandna aħna kontrina ħafna hija l-medja soċjali. Ġifieri l-istudenti għalihom il-medja soċjali hija kollox. U jaħsbu illi r-riċerka tista' ssibha mill-medja soċjali. Mentri nafu li daka mhuwiex il-każ, allura li nagħmel, l-ewwel ħaġa li nagħmel b'mod regolari inġibhom fiżikament ġewwa librerija. Il-librerija mifruxa fuq żewġ solari għandha diversi taqsimiet li fost l-oħrajn jinkludu riżorsi fiżiċi u elettroniċi u aċċess b'xejn għall-internet.